Il-proġett tal-pipeline tal-gass bejn Malta u Ġela fi Sqallija kien fuq net tal-aġenda bejn l-awtoritajiet Maltin u dawk Sqallin f'laqgħa importanti li saret f'pajjiżna. Il-laqgħa segwi l-aħbar li fil-jiem li ġejjin se jibda x-xogħol fuq 3 studji meħtieġa biex jinkisbu l-permessi għall-bini tal-pipeline. L-istudju jinkludi r-rotta f'qiegħ il-baħar, l-effetti fuq l-ambjent u d-disinn għall-infrastruttura meħtieġa. F'laqgħa f'Malta mal-President tar-Reġjun ta' Sqallija, Sebastiano Musumeci, il-Ministru għall-Enerġija Joe Mizzi sostna li sa mill-bidu tal-proġett, il-Ministeru mbarka fuq eżerċizzju ta' konsultazzjoni pubblika li kien jinkludi laqgħat fi Sqallija biex jiġi assigurat li tħassib tal-partijiet jiġu indirizzati fid-disinn tal-proġett. Fl-istess waqt assigura lill President tar-Reġjun ta' Sqallija li l-proċess ta' konsultazzjoni se jibqa' għaddej. Fil-fatt huwa ppjanat li fix-xhur li ġejjin se jsiru laqgħat ta' konsultazzjoni fi Sqallija biex jiġi spjegat il-proċess li sar dwar il-proġetti u biex l-awtoritajiet Maltin jifhmu aħjar it-tħassib tal-Isqallin. L-iskop ta' din iż-żjara hija biex nuru l-rieda tal-Gvern Malti li nkomplu naħdmu mal-awtoritajiet Sqallin u dan ovvjament biex nassiguraw dan il-proġett jintlaqa' tajjeb minn kulħadd. Il-Ministru Mizzi qal li bħalissa għaddej studju dwar l-impatt ambjentali fuq l-art u f'qiegħ il-baħar biex jiġi assigurat li jittieħdu l-miżuri neċessarji u jiġu inklużi fid-disinn tal-proġett. Dan biex ikun assigurat li l-proġett kollu ikollu l-inqas impatt possibbli fuq l-ambjent naturali u marittimu ta' Sqallija. Il-proġett tal-pipeline tal-gass mistenni jsir b'investiment ta' 350 miljun euro u mistenni jitlesta fl-2024 u jara tneħħija tat-tanker tal-gass mill-port ta' Marsaxlokk.